Meta nidħol għal daw il-challenges, dejjem ngħidilhom it-team u ngħid li nifsi li m'hemmx option li ħanifqu, ma teżistix dik l-option. Ġifieri dik qatt ma kienet ħassir. L-awma kienet twila, ovvjament 50 siegħa, kelli momenti vera kont down ħafna, imma mbagħad indu ngħid li bit-training li għamilt qabel mentalment u anke fiżikament kollox beda joħroġ u beda jgħin li nista' nkompli nista' nibqa' nhom. Ex-tqar l-awwiem Nila Agius waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ġimgħa wara li hu kisser rekord dinji bawma ta' 130 km minn Linosa sa Għawdex, sfida li ħadet matwar 52 siegħa. Ir-rekord ta' Agius tniżżel bħala l-itwal qawma li qatt saret mingħajr l-ebda assistenza. Lan tal-qawma kien li tkompli titqajjem kuxjenza għal kampanja Wave of Change kif ukoll biex jinġabru miljun biċċa plastik mill-baħar u jinkoraġġixxi lin-nies jifqu milli jħammġu l-baħar. Nila Agius stenna li għalkemm u t-tim tiegħu qattaw xhur sħaħ jippjanaw din l-isfida, id-diffikultajiet li sab ma' wiċċu minħabba l-kurrent kienu kważi qatawlu qalbu għal kollox. Din l-awma oriġinarjament kellha ssir bejn it-Tunezija u Sqallija, iżda minħabba l-maltemp kellha tinbidel ir-rotta, rotta li kienu ilhom jaħdmu fuqha madwar 8 xhur. Nil stqar li kieku baqgħu bl-istess tir, l-awma kienet se tieħu madwar 70 siegħa. Apparti dan Nil stqar li ma kellux kontroll fuq id-diffikultajiet fiżiċi illi din l-esperjenza ġabet magħha. Huwa qal li wara li kienu għaddew ftit sigħat ħassu ġieħ f'saqaħ u ħaseb li minħabba feħ kien se jtemm l-isfida tiegħu. Iżda bl-għajnuna tat-tim mediku illi kontinwament kienu qed jassistuh u bis-sapport li tagħtu tfajla tiegħu Lara waqt din l-awma qawwa qalbu kompla b'din l-avventura. Avventura li żgur se tibqa' stampata f'moħħu tul ħajtu kollha. Nila Agius sostna wkoll li minħabba nuqqas tarqat beda jħossu qed jintilef minn sensieħ u saħansitra kellu l-alluċinazzjoni. Iżda qal li wara xhur sħaħ ta' preparamenti baqa' determinati li jikser dan ir-rekord dinji u jasal sal-aħħar. Nila Agius saħaq illi hu flimkien mat-tim tiegħu mhux se jifqu hawn u se jibqgħu jaħdmu sabiex iqajmu kuxjenza rigward ambjent sostenibbli. Pjanijiet dejjem ħajkollna ġifieri hija storja ġdida, ġifieri għadna qed nibdew, 3 snin ilu bdiet meta għamilt id-dawra ta' Malta. Issa f'Settembru ħanibda nagħmel iktar swims dis-sena throughout the year, ġifieri biex nibqgħu nippuxjaw nżommu wave of change f'moħħ in-nies biex aħna nibdew naħsbu fuq kemm qed nużaw plastik u naqsu l-ammont ta' plastik li qed nużaw fid-djar tagħna. Desiree Grek għal Net News.